Is-sok tal-ispirtu ta' dialogu dwar is-settur edukattiv hekk kif it-tlieta tul il-programm magħkom fuq Net Television saret it-tieni parti tal-Konferenza Nazzjonali organizzata mill-Partit Nazzjonalista, konferenza li bdiet is-Sibt. Fost il-kelliema preżenti fl-aħħar sessjoni kien hemm Randolph Peresso li huwa għalliem u assistent kap ta' skola. Paradigm shift oħra li għandna bżonn hija f'dan il-pajjiż illi lill-għalliema nibdew nħarsu lejhom bħala esperti. U la darba nibdew nħarsu lejhom bħala esperti mbagħad ikun ovvju li mbagħad nistidnuhom biex ipoġġu fuq il-mejda tad-diskussjoni flimkien ma' esperti oħra mhux waħedhom, imma flimkien ma' esperti oħra imma jkunu hemmhekk. Graham Sansone mill-Union tal-Edukaturi Professjonisti tkellem dwar numru ta' temi, inkluż il-famuż think tank li ġimniedi mill-Gvern. Kien għalina ta' insult illi dan il-forma ta' think tank ħanejdu hekk kien spjegat pala organu ta' ħassieba. Isna illi kieku aħna maħniex kapaċi naħsbu nkunu kreattivi b'dak li ovvjament jixtieq inti jew lanqas l-iskop tiegħu it-think tank. Markita Manġaviko min-naħa tagħha tkellmet bħala ġenitur u l-isfidi li qed jaffaċċjaw bħalissa. Ninkludu lil kulħadd ma ninsewhomx il-persuni b'diżabilità. Ġifieri fejn nafu li saru ħafna każijiet illi il-lesson saru online, però meta inti għandek studenti ma jistgħux jikkonnettjaw online għaliex m'għandhomx dak il-livell biex jikkonnettjaw online. Ma tantx instabu soluzzjonijiet oħrajn fiha l-ħaġa. Li mhux kulħadd mill-ewwel ir-reaktija mhux kulħadd tissapportja, ġifieri hemm ħafna teachers, hemm ħafna lessis li għamlu x-xogħol tagħhom, però kien hemm min m'għamlux. Kien hemm min ġifieri ma tax każ ma kuntattjax lill-istudent tiegħu b'diżabilità. Tkellem ukoll Matthew Xwiereb, il-President elett tal-KSU, illi foka fuq l-impatt li mxija ġabet fuq iż-żgħażagħ. Din il-bidla ħallit l-effetti tagħha, l-effetti akademiċi, l-effetti soċjali u l-effetti anke saħansitra emozjonali fejn jidħol l-istudent. Nemmen li nuqqas ta' kuntatt soċjali ħalla l-impatt tiegħu u wrew li l-universitajiet tagħna, l-iskejjel tagħna mhumiex sempliċement binjiet iżda huma komunitajiet. Id-diskussjoni ingħalqet minn Clyde Pooley, il-kelliema l-Oppożizzjoni għall-Edukazzjoni, fejn qal li l-edukaturi, l-istudenti u l-ġenituri jeħtieġu rispett u appoġġ bil-fatti u tenna li l-edukazzjoni tulidna għandha bżonn pjan studjat mill-aktar fis. M'għandna problema fuq ħoġorna li nistgħu insolvuha biss mal-professjonisti, mal-allima u mal-stakeholders kollha. Però trid issir dijanjosi kif diġà ntqal li hija tajba ħafna ta' fejn kellna suċċess, ta' fejn ma kellniex suċċess, tax nistgħu nirranġaw, tax ma nistgħux nirranġaw, tal-liema sitwazzjoni partikolari se nkunu qed niffaċċjaw għax dik is-sitwazzjoni ma nafuhiex. James Aronellu, Net News.